risposta ser jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonella Bella jselmilkom jagħtikom merħba 68 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Ħakkoltu l-ewwel qed insellem lil Roberto De Brincat, il-Student Residenti. Roberto nsellimlek. Sellimlek Antonella, nsellem il-mistednin li għandna llum magħna u dawk kollha li tisegwuna. Programm li għandna fih diversi temi imma qabel xi wkoll nintroduċu lill-mistednin se jkollna fl-ewwel parti ta' dal-programm li huma il-viċi editur tal-Kamra Sportiva u supporter ta' Juventus Mark Xkembri u lil Mark Galja minn Roma Club Malta. Tart ukoll ser ikollna partnerju ta' Manchester United illi tieħel għal dan il-programm. Mark Xkembri qabel xejn nittama li tinsab tajjeb. Lejla tajba l-ewwel ħaġa u grazzi Miġdi tal-istedina wara dawn l-istaġuni li għaddew ma ngergirx nibdew rankatura l-istaġuni ġdid. Eżattament, fil-fatt diġà bdejna Eżatt. bdejna minn hawn jew minn hemm imma issa naraw naqra kif se jiżvolġu l-affarijiet. Mela qabel ma nibdew niddiskutu l-ewwel parti tal-programm bħas-soltu inħalli fidejn l-ennum sertana Lorjana Brinkat biex ittina it-temi tal-programm tal-lejla u nibdew ukoll l-ewwel parti tal-programm flimkien ma' Roberto u ma' żewġ markijiet. Lorjana fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu punti maqsuma bejn Juventus u Roma. Inter jibrillaw, Arsenal jirrekriminaw. Liverpool FC jagħtu lezzjoni oħra lil Erik ten Hag. Mela, Juventus xej Roma xej l-ewwel parti ta' dan il-programm nieħu naqra l-ewwel kummenti fuq il-logħba mill-lenti rispettiva ta' mistednin li għandi fuq il-panel illum. Nispera li Margalja ma jħux għalih illum ħadkun naqra tnejn kontra wieħed fil-pass tiegħu minħabba li anke Roberto huwa supporter ta' Juventus parti li huwa mistednin residenti imma insomma. Għan nisimaw naqra nħu round minnant il-panel. L-ewwel nibda minn Mark Xkembri. Mbagħad Mark Galja u mbagħad Roberto forsi kun irid jittopja ma' dawk li qed jgħidu il-mistednin tagħna. Mark Xkembri, Juventus kontu home, allura tibda inti. Ara bħala logħba kienet logħba diżappuntanti ħafna. Logħba li iż-żewġ timijiet għalqu lil xulxin. Jekk inħares lejn Juventus wara żewġ logħbiet li lagħbu mal-Como u mal-Hellas, forsi minn din logħba stennejt xi ħaġa aħjar, ma pretendejtx ovvja li Roma se nagħtuhom tlieta. Però xtaqt bħal naħseb bħal kwalunkwe Juventinu plejer li nirbħu li ma saħx il-każ. Ġifieri dan ifisser li fuq pjan ta' logħob naħseb kien pass lura fuq pjan ta' logħob, biss però xorta nemmen il-fatt li mhux għadna ħin kollu naqgħu ġo fina għajr l-aħħar 10 minuti fejn kif imbagħad ir-Roma skurjaw dak il-missila ta' Ndika li seta' jiswina 3 punti. Però xorta nemmen li aħjar mill-istaġun ieħor ovvjament il-coach beda bl-istess formazzjoni li beda bħalhom ġimgħa mal-Verona, mbagħad beda gradwalment idaħħal l-akkwisti seħħu iktar kmieni tul il-ġimgħa li għaddiet xi jfisser dan kollu, ifisser illi it-tim irid iktar żmien biex jingħaqad, qiegħed jinbena, hemm diġà xi plejers barra mweġġejn. U fuq ir-Roma li ngħid, ir-Roma kienu kapaċi verament jiddefendu tajjeb ħafna.
Jiena naħseb li l-ebda tim ma gwadanja minn dan id-draw. Dawk il-kummenti tiegħi. Tajjeb ħafna qabel xejn nfakkarkom ukoll kull min jixtieq jgħid tiegħu fuq dak li qegħdin niddiskutu qegħdin live u li tistgħu tidħlu u titkellmu fuq is-sessjoni li għandna tal-kummenti miftuħa għalikom. Margarja, Juve Roma. Għat nsellim li Antonello. Unsellem il-sħabi tal-penil għamek għol, għahna mdorin kunu f'minoranza, da ġifiri, beledin tnej kontra wieħed, dorin għahna fil-minoranza. Rigward il-loba, aħna nejt li kien pass il-qoddim din id-darba, għax meta toqgħod is l-ewwel żewġ lobet li labna, l-ewwel waħda mal-Kaljari fejn ġejna draw, fejn kienet isa l-ewwel loba kulħadd kien għadu mhux postu, u mbagħad kellna diżappunt kbir tal-Empoli, home, qudiem 76,000 ruħ, fejn stennejna t-tim li suppost ħanuru mal-Empoli speċi il-bidu tal-kampjonat u kien diżappunt kbir. Għaj l-aħħar jisu 20 minuta fejn mbagħad provajna nagħmlu minn kollu biex niskorjaw u tliet lasti għax mbagħad kollox jibda jiġi kontra ma l-futbol huwa hekk insomma. Ma l-Juventus kienet storja oħra, ma l-Juventus l-ewwel nett kif naqbad isni ma konċ qed nistenna xejn minn l-logħba wara li kellna dawk iż-żewġ diżappunti tal-bidu. Wara li kellna ġimgħa turbolenti bil-ġimgħa ta' qabel kollox l-ewwel bil-każ ta' Dybala. Mbagħad bi players ġejjin minn ġej mhux l-aħħar tit tal-merkato kellna rebu sħiħ. Mbagħad spiċċa telaq Bovi, mbagħad ġew il-players l-oħra, Kone u Salamerkers u insomma. Ġifieri ma bdejx nistenna affarijiet baranzi. Ġifieri imma it-tim vera irreaġixxa vera tajjeb. Fil-fatt anke fil-konferenza De Rossi kien vera kalm għal fejn soltu meta bdejna nisimgħu il-konferenza stampa tiegħu. Kien kalm u kien jidher isu seren, ma nafx għalfejn ma kien isu kien jaf li ġejjin il-players, ġifieri kien qed jixtieq. Issa ġie Hermoso wkoll suppost iffirma issa, ġifieri ġibna player defensur ieħor ċentrali li kellna bżonnu jilgħab anke fuq il-flanks minn għalija kif smajt ġifieri. Issa naraw fimni, imma bħala logħba mal-Juventus ġifieri konna ħafna tajf għal ġixrobit li labna għal tal-Juventus qed ngħidlek away, ġifieri ma stennejx li ħajkunu hekk fis-sens kienu organizzati ħafna u tawgura nispera tajjeb il-qudiem. Issa suppost għandna 15 weqfin, suppost jibdew anke bħala training jitlu naqra il-players il-ġodda jitlu naqra fis-sistema, ovvjament għadhom bidu wkoll. Roberto De Brincat, ma nafx hekk tixtieq xi ħaġa ma qalu mistednin tagħna qabel ma nkomplu bid-diskussjoni. Jiena naqbel ma qalu sħabi, ġifieri nsellem kemm il-Marx Kembri, Juventin bħali u Margalja li nafu minn Fuliti qed jarafni. Ħabib antik, ma kontx naf li jżomm Roma, to be honest, ġifieri news għalija li jżomm Roma, ma insomma. Le, fimni kienet logħba tattika ħafna minnaħa tal-Juventus, ovvjament kien hemm aspettattiva kbira minħabba l-ewwel żewġ wirijiet li kellhom fl-ewwel żewġ logħbiet, però naħseb il-bieraħ wera kemm il-Juventus għandhom nieqes punta ċentrali meta Vlahovic ikun ikollu day off. Il-bieraħ kellu prestazzjoni diżastruża, laqqas ball control, jiġifieri ma beda jagħmel xejn. U naħseb dak wieħed forsi l-unika żball li jagħmel Giuntoli fil-kampanja akkwisti li ma ġabx striker li kapaċi jkun replacement ta' Vlahovic għalkemm il-bieraħ Motta fl-aħħar 10 minuti prova lil Nico Gonzalez, però ma nafx ovvjament kemm dal-plejer ħajrendi f'dik il-pożizzjoni biex inkun onest. Naħseb il-fatt li l-akkwisti tal-Juventus għadhom qed jintegraw ruhom u labu fit-tieni taqsima dak huwa xi ħaġa pożittiva. Ġifieri naħseb is-supporters Juventini għandhom jaraw ir-riżultat tal-bieraħ it-tazza nofsa mimlija mhux nofsa vojta. Għalkemm ovvjament kulħadd stenna 3 punti, però fil-futbol nafu pereżempju Roma x'ġaralhom home mal-Empoli, ġifieri hemm kulħadd iżomm saħ mal-art. Min-naħa tar-Roma naħseb ovvjament De Rossi ipprepara l-logħba tattikament biex tal-inqas joħroġ punt u rnexxielu
Xorta naħseb li Roma mhumiex tim li ħajċċellinġjaw għall-unuri jibqu rispett lejn Mark, però ma naħsibx li għandhom il-potenzjal li jkunu mal-ewwel tlieta. Però jidher li għandhom grupp tajjeb, ħadu l-Hermoso kif semma tajjeb Mark, Hermoso difensur ċentrali, ovvjament fid-difiża bit-tlieta kif qed jilgħab De Rossi huwa ideali. Ovvjament jiena il-question mark tiegħi minn naħa tar-Roma hija kif ħajrnexxielu jilgħab il-Sule u l-Dybala flimkien. Dawn huma żewġ plejers identiċi, żewġ plejers xellugin, żewġ plejers fantażisti u ma nafx kemm ħajrnexxielhom jiġifieri De Rossi jilgħab daw iż-żewġ plejers flimkien. Però ovvjament nistennew u naraw x'ħajjiġri u ma jiġrix. Margarja, x'taħseb fuq dal-punt finali? Per-mija u ta' ġifiri, għax huma ħafna identiċi fil-fatt. Fil-fatt, mill-li qed nisma' ħajbda ikun hemm ovvjament issa mbagħad De Rossi ħajara mhux li jgħidu, imma qed nisma' iktar ħajkun hemm daqqa jkun hemm wieħed u mbagħad jidħol kif ġara l-bieraħ, beda Sole, mbagħad daħal Dybala floku. Ovvjament Dybala nafu l-eliminazzjonijiet tiegħu bħala fiżik, ma jistax jilgħab il-lob kollu żgur Dybala għax kif naqbad tittuħsibu l-Dybala, fimt? Bħala naħseb jien iktar ħajkun hemm jidher iktar Sule milli Dybala, ovvjament Dybala ħajidħol iktar flop, ċertu lob, qed tifhem, però meħe naqbel ma' Roberto li ma naħsibx li ħajlagħbu tnejn flimkien għax huma simili, però Dybala għandek xi ħaġa għandek plejer li jista' jsolvilek il-logħba, qed tifhem? Sule għandu skill fast, ġifiri, pero xorta trid joħroġ iktar, trid juri iktar xjaf, anke mat-tim trid jintegra iktar mat-tim, għadu ftit ovvjament għadu ġdid magħna, ġifieri ovvjament irid jintegra, però naqbel 100% li ma naħsibx li ħajlagħbu flimkien, ma naħsibx. Nista' nsaqsi xi ħaġa il-Mark. Iva. Rigward għax da plejer li l-Juventus bil-Malti kien waħħalulhom u ġimgħa Roma mbagħad jumej wara, rigward Baldanzi, għax ħafna Romanisti argumentaw li hemm Baldanzi u Sule kważi jisom ħasbu għal fatt li kif qed tgħid tajjeb ħafna inti l-fiżik ta' Dybala u dak li hu. Il-kumment tiegħek u anke rigward il-kwistjoni li qalet riċentament bejn De Rossi u Cristante li kważi ġew fl-idej, jista' jkun qisu minn wara li ħal kuntratt De Rossi qisu dik il-run-up li kienu għamlu Roma s-sena l-oħra li sansitra taw kedda lill-Inter tajba li kienu fi klassi għalihom, jisom mbagħad naqsu naqal pass, għax fakk isni narhom. Ma nafx tal forsi qed nispjega ruħ ħażin illejla, jisom il-United taħt meta kienu għamlu interim manager il-Solskjaer, mbagħad meta sar permanent manager, jisom l-affett ma baqgħux l-istess. Ma nafx forsi hemm persuni tiegħi minn barra. Ara, ħanejtek, De Rossi fil-konferenza stampa innega bil-qawwa li kellu xi jgħid ma' Cristante li kien hemm speċi ta' battibek żejr ta' 10 minutes li jsiru fil-ground normali, ovvjament din dak kun hemm ġurnalista xi ħadd li joħroġha qablu jkabbarha mbagħad, però u tant naħseb illi verità, ma nafx ovvjament ma kontx magħhom hemmhekk Trigorja, ma tantx tista' tidħol faċli Trigorja. Però tista' li Cristante l-bieraħ kien wieħed mill-aqwa players kien hemm f'nofs il-ground. Nofs il-ground Cristante l-bieraħ kien wieħed mill-aqwa players, ġifieri ħafna tickets nofs il-ground u jagħmel ħafna dirty work. Cristante huwa player li jien anke meta nkunu l-klabb ġifieri hemm ħafna nies li ma jarawx li huwa player u Cristante huwa player u jien nibqa' ngħid li huwa player li hu ma jidirx Cristante ma tantx jidher, però id-dirty work li jagħmel il-mod kif jidħol f'pożizzjonijiet fejn wieħed jitla' u jidħol floku jagħmel ħafna dirty work li ma jidirx u l-bieraħ der u kien wieħed mill-aqwa midfielders ġifieri regolari għalkemm ħafna bdew jaħsbu li mhux ħajibda mal-ewwel 11, beda fl-ewwel 11 u kien nistgħu ngħidu wieħed mill-aqwa midfielders li kien hemm fil-logħba. Fatti il-Gazzetta dello Sport tagħtu 6.5 li kienet l-ogħla marka li tat lil-diversi players ta' Roma fosthom Cristante, Angelino, Dika, dawn kienu l-aqwa players li Roma kelkom fil-padel li mogħtija mill-ġurnal influent Italjan la Gazzetta dello Sport. Bess naqra fuq Mark.
Issa, Mark liħor id-darba, Mark Xkembri. Juventus rajna diversi players jagħmlu d-debut tagħhom. Il-bieraħ fosthom Cop Miners, Conceição, Diego Gonzalez. Ħanibdew minn hawn. Temmen li bid-diversi akkwisti li għamiltu dis-sena il-Juventus naqsu l-gap li kien hemm bejnkom u l-Inter. Ara, il-Juventus saħħew dak id-dipartiment li kien dajjef ħafna nofs il-ground. Żgur. L-Inter ma ddajfux, anzi l-Inter fl-opinjoni tiegħi issaħħu bil-ftit akkwisti li jagħmlu. It-team to beat xort ħeqpa l-Inter, xort ħeqpaw l-Inter favoriti mhux qed nqiegħek biex inneħħi l-pressjoni minn fuq Juventus, biss nistenna li l-Juventus ikunu oppożizzjoni iktar denja u juru l-għob aħjar mis-season li għadda b'dan it-team li bħal question mark tiġa għala Roberto li l-Juventus għandhom żewġ attakkanti tal-kaxxa, wieħed meta jkun off form no comment kif kien il-biera laqqas ball control. U milek il-fizik tiegħu jisimili għal ta' Dybala, sfortunatament. Issa, minna ħal-oħra min jargumenta il-players liħa ġunto li huma ħafna minnhom midfielders offensivi jistgħu jilagħbu dik il-pożizzjoni. Fuq dik coach minix imma irrid nistennew nara. Biss però għax jien qed neskludi xejn fil-kamp Juventin. Il-Juventus ħadu attakkant prolifiku mingħand il-Genova tan-next gen. Li huwa Grek, Papastatopoulos, ma nafx eżatt imma huwa Grek. U ma neskludix il-fatt li il-Juventus one day or another tul dan l-istaġun ituħ iċ-ċans. Ma ninsawx li għakemm mhux striker, il-Juventus għandhom l-attakkant Montenegrin Atsic li qed imweġġa li weġġa fil-preseason, mhux striker tal-kaxxa ma forsi jkontribwixxi għal goals. Fil-logħba li jilgħab Motta l-4-2-3-1 jew l-4-1-4-1 ma nibżon kwantità ta' strikers, imma still huma bżonn jużi biex niskurjaw. Issa jekk jiskurjaw xi midfielders, l-importanti tiġi rebħa se jiskurja min jiskurja. Il-Juventus still irridu jaraw se jagħmlu bi Vlahovic. Għar-raġuni li Vlahovic qed jiswa lill-Juventus 12 miljun fis-sena, il-kuntratt tiegħu ħajiskadi mhux is-sajf li ġej imma ta' wara u ma neskludix il-fatt li Juventus li naqsu il-pagi tagħhom 60 miljun wara dan il-merkato jekk ma jinnegozjaw xi ħaġa miegħu jispiċċiet la' Vlahovic ukoll. I mean, xed naħseb jien x'inhu ma tiġa rajdu, tiġa rajnija fi żmien Dybala, rajnija ma' Chiesa ftit tal-ġranet ilu, u fimni Vlahovic ma' men xejn mal-Juventus straordinarju fl-opinjoni dejjem tiegħi. Illi ngħid ma jistgħux jgħaddu mingħajru dal-plejer. L-ewwel ħaġa laqas meta kien hemm Del Piero għax ukoll il-Juventus finalment għaddew mingħajru li huwa minn mitajnej, imma li rrid ngħidlek jien ġibt taqbila. Mela, coach m'intix Mark, imma għandna coach li forsi jista' aktar jgħinna naraw naqra l-akkwisti l-ġodda tal-Juventus kif jistgħu jiffittjaw tattikament, Roberto. Jiena naqbel ma dak li qal Mark, ġifieri, però manka dak il-kumment li għaddejt l-ewwel bejn Dybala u Sule, jien pereżempju għandi question mark kemm huma kompatibbli flimkien Cop Miners u Douglas Luiz li huma żewġ players simili ħafna, żewġ players tekniċi immens, u ma nafx jiġifieri kemm daw ħajkunu kompatibbli ma' xulxin. Ovvjament Thuram ukoll li fl-ewwel żewġ logħbiet l-ewwel logħba wara potenzjal, però ovvjament Thuram huwa plejer differenti, huwa plejer li jkisser li jirbaħ il-blalem mhux daqshekk tekniku, mentri Cop Miners u Douglas Luiz huma żewġ imħuħ u żewġ plejers li mhix xejn kapaċi joħolqulek gowl. Jien naħseb il-Juventus għamlu dawn l-akkwisti f'nofs il-ground
anka biex iżidu l-ammont ta' goals li jiskurjaw il-midfielders. Waħda mill-affarijiet li l-Juventus batew minna fl-aħħar snin wara li kellhom dak il-midfield. Fl-opinjoni tiegħi kien l-aqwa wieħed li kien hawn dak iż-żmien Pirlo, Vidal, Marquisio, Pogba. Konna naraw goals minn kollha kemm huma, ġifi kollha kienu jiskurjaw, inserimenti, xuttijiet minn barra l-kaxxa. Mindu spiċċaw dawk il-players, il-Juventus batew ħafna biex isibu midfielders li kapaċi jkunu tajbin biex jiskurjaw. U naħseb dawn l-akkwisti għalhekk kienu mmirati wkoll, jiġifieri iktar qed nistenna l-Juventus aktar milli 4-2-3-1 jilagħbu bil-4-3 għalfejn biex ikollhom il-Pop Miners u Douglas Luiz li jkunu box to box u ovvjament jagħmlu inserimenti jkunu jistgħu jsibu x-xibka. Ovvjament, hemm id-dilemma dwar Vlahovic u kemm ħajkontribwixxi bit-tajjeb u l-ħażin tiegħu. Ifhimni, naħseb di waħda mill-affarijiet li forsi anke ndiskutu fit-tieni parti tal-programm. Naħseb Vlahovic huwa player overrated, to be honest. Jien Antonello biex inżid xi ħaġa ħarija li huwa tajjeb ħafna Roberto. Jekk min issejjer żball, fl-ewwel lik li rbaħna minn dawk id-disa taħt Lera Conte, kien skurja t-tim kollu jidilli għax kienu jisiru ħafna goals mill-midfielders. Dik l-ewwel punt li rrid ngħid. It-tieni punt, naħseb il-Juventus għandhom il-grana Danilo ukoll, li Danilo minn kaptien spiċċa riserv. U statistikament fatt interessanti ju li fit-tliet lobiet ma tlifniex logħba għall-ewwel darba minn meta ħadna l-aħħar lig, plus li l-ewwel darba f'9 snin għandna ma qlajniex gow f'9 snin, fl-ewwel 3 logħbiet. Xi ħaġa tiffunzjona hemm, mhux m'hemmx. Ovvjament it-triq hija twila. U għadu wisq kmieni kif qal Motta biex tgħid aħna ħan niċċellinġaw l-Inter jew aħna ħan niġġieldu għal post fiċ-Champions League. Tnejn li Juventus għandhom kalendarju simili ħafna li dilagħbu ħafna logħob kif taf inti salulju li ġej. Esattament, dak fil-fatt ukoll Inter u Juventus se jkunu rappreżentanti tas-Serje A fil-tazzi Ewropej. Qabel nkomplu Roberto, nota żgħira fuq Vlahovic u għandna wkoll xi messaġġ biex naqraw. Vlahovic ġie motivot 5.5 l-bieraħ mill-ġurnal La Gazzetta dello Sport, ma nafx hekk taqblux ma' dan il-vot il-Juventini tal-Penil. Naħseb kienu ġenerużi ta' 5.5 to be honest. Ħanejlek hekk kont ngħidlek ta' kienu qalbhom tajba. Għax ball control għalat naħseb wieħed mill-affarijiet mhux naħseb waħda mill-affarijiet kif jaf Roberto li tgħallem tifel ġo nursery. Ma fimni Vlahovic ħanejdu. Vlahovic huwa dak it-tip ta' player li għandu problema bil-balance tiegħu. Ġifieri anke pereżempju dak tip ta' players meta jiġu change of direction mhux bħal konsejsaw biex niftehmu qasir u fuq one cent idur. Vlahovic jieħu iktar ħin biex iddur għax għandu problema ta' balance u taffettwaħ ukoll fil-ball control. Ġifieri jiena naħseb 5.5 huwa vot naqra ġeneruż. Però biex inżid ma dak li qal Mark jien ma naħsibx li bl-akkwisti li għamlu Juventus, it-target tal-Juventus huwa li jieħdu Champions League. Jien naħseb li t-target tal-Juventus huwa li ċċellinġew għalik. Li jgħidu x'jgħidu. Ovvjament they try to play it smooth, they try to downplay the expectations, ħalli ovvjament ma jżidux il-pressjoni fuqhom minn issa, però naħseb deep down jafu li isma' they have to be challengers. U naħseb din anke l-akkwisti li għamlu ovvjament it-target jaw area partikolari li kienet batuta biex it-tim jissaħħaħ u jien min jgħid li isma' infaqna dawk il-flejjes kollha biex niċċellinġew biex nieħdu Champions League għalija mhux qed ikun realistiku. Jiġifieri jiena naħseb issa mhux inżomm mal-Juventus, però bħala livell tal-iskwadra naħseb il-Juventus huma t-tieni l-aħjar tim li hemm fis-Serje A at this stage. Naqbel ma'kom it-tnejn. Fil-fatt anka bl-akkwisti kif qed tgħid l-akkwisti li għamlu
dawa tridu jitlu fis-sistema wkoll, fimt il-fatt fit-tieni ħaf meta rajt taraw il-logħba tal-bieraħ kontra Roma, fit-tieni ħaf kif beda jagħmel dawk is-substitutions kien hemm anka change of speed min-naħa tat-tim kollu. Jiġifieri nemmen illi ħajkunu illi ħajsfidaw l-Inter, ġifieri l-Inter ħajbqa' domina li hija n-number one team tal-Italja. U naħseb il-Juventus mill-li qed naħseb u hemm in-Napoli wkoll, għax in-Napoli Jiena qegħdin bla nemmen li tazzi, ħatkun tellaq bejn tlieta, Inter, in-Napoli qegħdin Juventus u bla Napoli. tazzi, hekk nemmen. U mbagħad ovvjament is-soltu barax li jkun hemm ar-raba' post, ġifieri għandek l-Atalanta, għandek ir-Roma, għandek daw it-timijiet li jibdew ġejjin ma nafx kux ħajkun hemm il-Fiorentina wkoll għax dew ħadin ma nasibx li huma qegħdin daqshekk żiena l-Fiorentina. Il-Lazio ma narmihomx laqqas għalissa. Ġifieri għad għadna fil-bidu ovvjament. Ġifieri Mela, għandna xi messaġġi li wkoll nixtiequ naqraw rigward dawn il-logħbiet. L-ewwel nett Anthony Scicluna li qed jgħidilna tajjeb li jkollu għażla fl-opinjoni tiegħi ir-Roma ħadmu tajjeb ħafna f'din is-sessjoni tas-suq ta' trasferimenti u wkoll għalilna proset tal-programm u jieħu gost jisma' il-mistednin kollha b'Roberto b'kollox għaliex nitkellmu bis-sens, grazzi Anthony tal-feedback tiegħek. Mark Garja standby biex twieġeb lill-Anthony. Pete Bolger jgħidilna li jaqbel ħafna ma li qed ngħidu fuq Vlahovic. Stefan Barbara qed jgħidilna l-editur l-iktar li kien kuntent f'dan il-weekend. Stefan, għamux naqra jiena jiddependi f'liema kuntest, jekk kuntest ta' futbol, issa mbagħad nitkellmu fit-tieni fażi, jekk ħan nitkellmu fuq Formula wieħed, le. U l-iktar informazzjoni ara l-video li ħriġt il-bieraħ wara l-Grand Prix ta' l-Italja fejn kont diplomatiku ħafna minflok għamil dak is-soltu videos voghi illi jimmarufa li-jom. Margalja biex forsi twieġeb il-Anthony qabel ma nibdew nirrapjaw l-ewwel parti tal-programm. Anthony ħabib tiegħi nafu nsellimlu minn hawn. Fimni jessaċ kif qalu l-akkwisti li għamilna jien naħseb issa qegħdin kuntenti bl-akkwisti li għamilna. Ħanejtek biex filli konna isna kif qed kien hemm tigerfixa sħiħa l-ġimgħa l-oħra speċjalment blow ta' Dybala. Mbagħad bl-aħħar biex tal-merkato fejn kien hemm rax finali nistgħu nirma. Issa nistgħu ngħidu li l-iktar plejer li xtaq De Rossi li kien kone ġi wkoll li għandna bżonn ħafna f'nofs il-ground, naħseb li ħajkun akkwist importanti ħafna f'nofs il-ground. Rigward Dobnik li huwa l-attakkant ġdid se tgħid għadu ma derx, però naħseb għad irid jambjenta ruħu ġej minn kampjonatu livelli differenti. U ovvjament anke bħala logħba ovvjament għadu mhux qiegħed jiġi kif naqbad ngħid mitmuħ kif suppost biex naraw x'tib ta' attakkant huwa, ġifieri għadu mhux qed jiġi sissa ftit kellu blanin fit tlubit li labna ftit kellu blanin fuq dan il-plejer biex naraw x'attakkant hu. Issa naraw il-qudiem. Mela, domanda li rrid tweġiba sekka mis-żewġ markijiet, min taħsbu li gwadanja l-iktar minn dura tal-bieraħ? Mark Xemri? Żgur mhux il-Juventus, għax telfu il-ċans li jkunu fl-ewwel post b'mod solitarju. Mark Garja? Li aħna gwadanjajni żgur dak il-punt, żgur. Għax qed ngħidlek żgur ma kont nistenna xejn il-bolwa tal-bieraħ, ġifieri bil-prestazzjoni li għamlu nemmen li kien punt importanti. Mela, qabel ma nagħlqu l-ewwel parti tal-programm, Mark Garja l-aħħar aħbarijiet minn Ramu Club Malta jekk jogħġbok. Mela, bażikament f'Lulju kellna il-laqa ġenerali annwali li ssir eżatti dejjem eżatti qisu kif jispiċċa li qisu wara 15 nagħmlu l-laqa ġenerali annwali. Issa ovvjament ikollna il-laqa li jmiss biex kulħadd jingħata il-karigi. Ġifieri ovvjament kellna l-President li ġi baqa l-istess President, insomma mbagħad jingħataw il-karigi il-laqa li jmiss. U mbagħad ovvjament nibdew nittamaw nibdew nippjanaw l-attivitajiet tal-Milju tal-ewwel tas-sena u bħala logħba aħna naraw niltaqgħu il-Vanilla Cafe ta' Birkirkara sa t-tieni sena konsekuttiva, morna tajjeb ħafna hemmhekk. Dak bażikament. Mela, grazzi liż-żewġ markijiet tal-intervent tagħhom fil-programm tal-lejla. Ovvjament grazzi wkoll il-Mark Xkembri tal-backup work sewi li jagħmel
ukoll għal dan il-programm. Messaġġ finali minn Kid Bolger fuq din il-logħba. Il-logħba kienu miżur l-mentalità li jorew il-bieraħ matul il-kampjonat ħajamlu qabża kbira din is-sena ma' De Rossi. U b'dan il-ħsieb immorru għall-ewwel break pubbliċitarju. Fit-tieni parti tal-programm għandna dawk 10 minuti fejn se niddiskutu xi ftit temi prinċipali mill-Italja u mill-Ingilterra jiena u Robert qabel mbagħad nitkellmu fuq il-logħba kbira bejn Manchester United u Liverpool. Grazzi Mark Xkembri u grazzi Margalja. Ibqgħu magħna il-kumplament ta' kull ta' qed tissegwu l-programm tal-lejla. Ibqgħu magħna 3 minuti break u nerġgħu nitlu lura għall-kumplament tal-programm. Dalqut magħkom. Wisdem tal-kura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xewna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività maħbib u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, il-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salset u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Nisraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook u Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124-8651 jew 7904-7220. Mela, merħba lura għat-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa wkoll sejrin jiena u Roberto niddiskutu kif ftit aħbarijiet illi rigwardaw ukoll il-kummenti prinċipali illi kellna matul il-tmiem il-ġimgħa. Roberto, naħseb illi wieħed mit-timijiet illi jagħmel ħafna ħoss matul tmiem il-ġimgħa kien Inter rebħa konvinċenti kontra l-Atalanta b'Marcus Thuram tista' tgħid ikun il-protagonista ta' din il-logħba. L-Inter, ma dejjem l-Inter ġifieri
Ovvjament naħseb ħadd ma stenna li ħajiddominaw l-Atalanta kif iddominaw, però naħseb is-sena l-Atalanta naqsu mill-livell tagħhom. Ovvjament l-affarijiet li kellhom fid-dressing room ħabba players li jridu jitilqu damu ħafna ma ħallhom jitilqu naħseb dawk affettwaw l-andament l-atmosfera fid-dressing room. Però l-Inter huma dejjem l-Inter u kif qalu sħabi l-ewwel ġifieri dis-sena l-Inter mhux tal-li ddajfu tal-li ssaħħew. Ġifieri min ħaseb li l-Inter mhux ħajkunu hemm sejjer żball, ġifieri l-Inter huma l-favoriti netti għar-ref tal-kampjonat. Ovvjament dis-sena hemm stennija peress li hemm ħafna logħob ħabba l-Champions League u ħabba l-World Cup tat-timijiet, eċċetera, tittara dak kif ħajaffettwa anke r-rotation tal-players u l-konsistenza, però naħseb ultimately l-Inter huma l-top team li hemm fil-preżent ġewwa l-Italja. U hekk ukoll żgur li mill-Italja l-Ingilterra argument ieħor li kellna din il-ġimgħa kien l-ewwel tkeċċija kontroversjali ta' Declan Rice. Waqt il-logħba Arsenal Brighton u l-ewwel punti li l-Gunners waqgħu appuntu kontra l-Brighton ġewwa darhom meta tqis li issa Arsenal ukoll ġej żewġ logħbiet impenjattivi għalihom kontra Tottenham Hotspur kif ukoll kontra Manchester City. Dawn huma affarijiet li jagħmlu l-logħba tal-futbol interessanti, ġifieri l-kontroversji u d-deċiżjonijiet li ħafna nies forsi jarawhom inġusti, ġifieri huma affarijiet li jagħmlu l-futbol tul is-snin u jibqgħu jkunu parti integrali mill-logħba tal-futbol. Ovvjament dis-sena jien nistenna li l-Arsenal ikunu tieni tim wara Manchester City. Ovvjament il-fatt li waqqgħu l-ewwel punti mal-Brighton ma jfissirx li daw ħajspiċċaw f'xi kriżi jew mhux ħajċċellinġew, kull tim iwaqqa' l-punti. Problema bil-Manchester City ma tantx tista' twaqqa' punti għaliex is-City Ħa ngħidlek Antonello, is-City huma tim fenomenali, però mhumiex unbeatable, ma hu l-ebda tim fid-dinja li huwa unbeatable, laqas ir-Real Madrid li ħadu l-Mbappé ma' n-nukleu ta' players li għandhom ma huma unbeatable, ġifieri xi darba jew oħra s-City ħajwaqqgħu il-punti bħalma jwaqqa' kulħadd u kull tim jgħaddi minn fażi fejn ikollu ħafna players li ibattu mill-forma, ġifieri u da dis-sena iktar, dis-sena l-fatt li kważi għandhom perjodi twal jilagħbu logħba kull 3 ijiem, dat ħajaffettwa l-injuries, ħajaffettwa s-suspensions, ħajaffettwa l-forma, ġifieri ħajkun hemm ħafna fatturi li ħajaffettwaw ir-rendiment ta' kull tim. Issa ovvjament iktar ma tim għandu skwadra twila, iktar ħatkun mhux ħanejt faċli, imma aktar ħajkun jista' ikampa għal daw it-tip ta' impenni. Però ma jfissirx għax ikollok skwadra twila il-livell tat-tim ħajibqa' l-istess, jiġifieri ma naħsibx li pereżempju s-City jekk għandhom 22 plejer fl-iskwadra l-argument 22 plejer huma kollha tal-istess livell. Jekk is-City ovvjament ħajamlu l-qrun, jekk is-City Haaland pereżempju jkollu injury fit-tul, naħseb li jbagħtu ħafna għax Haaland huwa plejer li ovvjament huwa pilastru tat-tim bħalma huwa Rodri pereżempju. Allura jekk dak tip ta' players ikunu indisposti għal ċertu perjodu, ħajaffettwa l-komplement tat-tim. U da jaffettwa wkoll mit-timijiet l-oħra. Ovvjament iktar ma jkollok players ta' livell kapaċi tnaqqas mill-impatt li jħallu dak tip ta' konsegwenzi. Però ovvjament min irid jiċċellinġja l-unuri f'daw il-kampjonati maġġuri fl-Ewropa irid ikun armat sa' snin u jkollu players tajbin kemm jista' jkun b'lista twila ta' players għax hekk biss tista' tkampa llum il-ġurnata. Illum mhux bħalma konna fl-80s jilagħbu nhar ta' ħadd u mbagħad kull 3 ġimgħat jilagħbu fl-Ewropa. Ġifieri l-futbol inbidel, il-futbol sar business
U ovvjament it-timijiet ukoll jridu jkollhom il-business plan tagħhom. L-aħħar kumment qabel ma mmorru t-tieni waqfa tal-reklami. 4 timijiet fil-quċċata wara 3 logħbiet tal-kampjonat Show Sports Malta Premier biex ma ngħidux li Hibernians kienu sfortunati illi ma rebħux kontra Slima Wanderers biex kieku kienu jitilgħu waħedhom f'ras il-klassifika. Naħseb li ovvjament kif tkellimna xi ġimagħtejn ilu l-kampjonat Malti huwa enigma fis-sens huwa Pandora's box ma nafux eżatt x'impatt ħajħalli il-format il-ġdid, però s'issa jidher li ħajkun kampjonat interessanti. Ġifieri kif qed tajjeb inti għandna 4 timijiet li għandhom 7 punti. Ovvjament huma kollha timijiet li mdorrijin narawhom jiċċallenġjaw għar-ref tal-Unuri. Ovvjament hemm stennija min-naħa ta' Ammun Spartans anke peress li huma ċ-champions renjanti. U forsi li jaraw kif ħajpattu għad-diżappunt li kellhom fl-Ewropa. Hibernians, kontrarjament għall-istaġun li għadda bdew ta' pożittiva. Jidher li għandhom materjal tajjeb dis-sena u naħseb li jkunu wieħed mit-timijiet li jiċċallenġew għal-rep tal-Unuri. Slima Wanderers ovvjament komplew kif għamlu l-istaġun li għadda wara ovvjament il-purgatorju li għaddew meta sfaw relegati mill-ola diviżjoni, però jidher li il-kumitat tagħhom ħadem bil-għaqal u għamel użu minn dik is-sena biex ovvjament jibni tim li kapaċi jerġa' jagħti il-glorja lit-tim ta' Slima Wanderers li nafu li huwa wieħed mit-timijiet ewlenin fil-futbol Malti u Birkirkara li ovvjament wara nuqqas jidher li dis-sena wkoll ħajkunu hemmhekk. Issa ovvjament it-timijiet l-oħra forsi Florjana iddiżappuntaw għalkemm ovvjament għadna bidu, però rebħaw żewġ drojiet. Il-bot u tajjeb tgħidu li fi wara waqfa għandna ħibs Birkirkara. Eżatt, però ovvjament biex inkun qed kollox fuq Florjana tal-li ħadd ma jieħu għalih, ovvjament il-fatt li lagħbu għal ħin twil b'raġel inqas kontra Hamrun Spartans u xorta nnexxielhom jieħdu punt dak huwa xi ħaġa pożittiva. Ġifieri biex inkunu għedna kollox ħalli ħadd ma jinterpretana ħażin. Però ovvjament imbagħad fin-naħa t'isfel hemm il-klabb ta' pajjiżi Żabbar St. Patrick li is-sena telgħu fil-kampjonat Premier, però jidher li tiġi hemm xi problemi anke internament. Ma rridx niżvela xejn, però sorsi informati qalu li kien hemm xi problemi interni u naħseb dak jaffettwa. Ovvjament, wieħed irid jara issa. Jiena naħseb li kbar diżappunt issa huwa Marsa Xlok. Marsa Xlok insellem hawn il-ħabib tiegħi Winston, għandi rispett kbir leh, però ma nafx x'ġara dal-bidu tal-istaġun wara l-istaġun pożittiv immens li kellhom l-istaġun li għadda. Dal-istaġun bdew bi 3 telfiet u ovvjament huwa l-ikbar diżappunt fl-opinjoni tiegħi. Tajjeb ħafna. Mela, waqfa qasira ta' reklami kif nidħlu lura nitkellmu fuq il-pjattaforta della ġurnata ngħidulu aħna Manchester United kontra Liverpool flimkien ma' supporter tal-Manchester United illi qed jistennina wkoll biex nkunu nistgħu indaħluh. 3 minuti oħra ta' waqfa u nerġgħu nirritornaw dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok missierek
jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ħanitkellmu fuq il-logħba Manchester United kontra Liverpool, il-logħba illi Liverpool rebħu bl-iskor ta' 3-0. Għandna hawnhekk wiċċ ieħor familjari mal-paġna tagħna li huwa Brady Buġejja, partitarju ta' Manchester United, tajjeb ukoll illi nagħmel nota menżer qabel ma nibdew stidinna supporters tal-Liverpool ukoll biss ma rnexxilniex nġibu lil ħadd għax isu ma tantx kien hemm availability, ovvjament nippruvaw nagħmlu milli nistgħu biex fi programmi oħra nistiednu supporters tal-Liverpool u hopefully jaċċettaw illi jattendu għall programmi tagħna għalkemm biex inkunu qedna kollox. Klabb partikolari illum kien indisposta x'kellu attività tal-klabb tiegħu stess għaldaqstant nifhmu illi dan il-klabb jiġi l-attività tal-klabb tiegħu tiġi l-ewwel jiġifieri. Brady, Manchester United kif tkellimna wkoll anke fit-tema ġew mogħtija lezzjoni oħra mir-rivali l-kbar tagħhom Liverpool. L-ewwel nett grazzi tal-lejla qiegħed magħna ġara l-bieraħ. L-ewwel qed insellem lis-segwaċi kollha tal-Kamra Sportiva sewwa ovvjament huwa bidu diżappuntanti għal sajf ieħor Manchester United qed nerġgħu ikollna nibdew bl-ewwel il-balobri 5 stopit, darba labna 3 qed nirreferi wkoll għall-istaġun li għadda fejn ikollna ċertu telf, u speċjalment flop li huma diretti. Naħseb li Liverpool labu bl-aħjar formazzjoni possibbli u fil-waqt li United ovvjament hemm xi players imweġġa li jridu jidħlu kif ukoll il-players il-ġodda għad iridu jintegraw fit-tim. Ġifieri Liverpool naħseb li
qed nara Liverpool kontinwità milli kien hemm fi żmien Klopp, ġifieri kemm bħala players kif ukoll ġifieri bħala stil ta' futbol li qed jadatta il-coach Arne Slot. Il-bieraħ rajna ħafna high press, tista' tgħid ma tawniex ċans, speċjalment fl-ewwel half. Ovvjament il-lagħba ta' Liverpool rajna l-high press kif ukoll il-counter attacks ngħidu kollox qabel ma ġie l-ewwel il-goal biex niftehmu l-ewwel 4 minuti Manchester United tibda taħseb li kien bidu daqsxejn inkoraġġanti, imma ovvjament Liverpool ma tawx nies lill-United u rajna wkoll il-faqar fil-midfield ta' Manchester United li ilna naħseb jiena mill-ewwel logħba tal-kampjonat kontra Fulham fejn irbaħna l-iskor minimu ta' Webshey fejn ovvjament niġu dominati fil-midfield u naħseb li ħadd tkun problema serja għal dan l-istaġun għal United fost problemi oħra kemm ġifieri bħala dipartimenti fil-pitch ġifieri qed nirreferi l-inkonsistenza li għandna fil-goalkeeper ta' Andrea Onana, nemmen ukoll li m'għandniex striker għalkemm jiena nemmen ħafna Joshua Zirkzee kif ukoll Rasmus Højlund li l-bieraħ kien indispost iżda m'għandniex dak l-striker li għalmenu jtik garanzija ta' 20 gowl il fuq matul dan l-istaġun kif għandhom timijiet kbar ġifieri kemm fl-Ingilterra kif ukoll anke f'kampjonati bħall-Italja forsi ħansemmi l-Juventus li forsi m'għandhomx għax ovvjament dejtu titkellmu fil-parti qabel fil-programm m'għandhomx forsi dak l-attakkantista jagħmel dan imma ovvjament Juventus kif qal anke Mark għandhom ħafna players li jistgħu jsibu x-xibta u sfortunatament United ħambatu wkoll ġifieri naħseb ma nafx kif ovvjament naħseb li ħan nitkellmu iktar il quddiem dwar Ten Hag issa naraw, però żgur li hu irrelevanti min kien hemm fil-ground, irrelevanti s-sitwazzjoni ma tistax titlef tiġi umiljat home kontra l-ebda tim, ġifieri mhux qed ngħid għal-Liverpool biss ġifieri l-ebda tim minn kampjonat ma għandu jumilja lill-Manchester United home fil-fema tiegħi. Fakkurkom ukoll qabel xejn illi ninsabu live għal kull min jixtieq ukoll forsi manda lill-mistednin tagħna jew lill-kummenti ġenerali fuq il-logħba tal-bieraħ feel free to do so. Laqbadnija fuq il-gallerija tal-orruri qabel xejn Roberto, għandek xi kummenti fuq din il-logħba? Jiena naħseb li Brady ġabar kollox jiena naċċel x'ġara u ma ġarax, però naħseb li United ma rridux niġġudikawhom fuq din logħba, jiena naħseb il-United qed ikunu konsistenza ta' falliment, sfortunatament. Jixtru players għax flus jonfqu bla doċċ. Ten Hag issa m'għandu skuża li ovvjament m'għandux biex jilgħab, ovvjament xtara l-players li ried. Ġab il-Delikt, pereżempju, li kien miegħu mal-Ajax u xtara bosta players oħra, però U anke fl-staff, għandu l-istaff tista' tgħid tiegħu issa Van Nistelrooy assistant manager, ġab xi coach ieħor das-sajf. apparti minn hekk, jiena waħda mill-affarijiet li nara hija li United saru klabb fejn qabel kienu klabb li kellhom akkademja mill-aqwa niftakru l-tfal ta' Ferguson kif kienu jsejħulhom Giggs, Scholes, Neville. Ġifieri kellhom players li jitilgħu from the ranks. Ovvjament jafu l-kultura, għandhom il-klabb għal-qalbhom, allura aktar jilagħbu passjoni. Dal-aħħar United saru li jonfqu flus bla doċċ fuq players li daw ikollhom staġun li forsi staġun li urew potenzjal, staġun li forsi jagħmlu isem, però ma jfissirx li plejer għax kellu staġun tajjeb ħajibqa' jtik dak ir-rendiment, speċjalment meta jkun lagħab ma' tim li ma jkunx ta' dik tal-kalibru ta' Manchester United. Bida ħadu il-Højlund.
issa ħadu l-Zizke. Alright, huma 2 scorers, 2 kienu fis-Serje A, 2 skurjaw il-goals, però is-Serje A differenti mill-Premier. Il-livell huwa totalment differenti. U 2 li huma kienu jilagħbu ma' clubs li ngħidu hekk issa kull rispett lejn l-Atalanta ġifieri, però l-Atalanta m'għandhomx il-history tal-United, m'għandhomx l-isem tal-United, allura ovvjament il-pressjoni ħad tkun ħafna akbar. U naħseb li dak huwa wieħed mill-iżbalji li qed jagħmlu l-United li jmorru għal dawn il-players tgħidli allura m'hemmx timijiet li jxu players ta' 16-17 sena u ovvjament daw jisplodu jista' jkun mela le. Però Kont se ngħidlek Roberto, Zirkzee pereżempju, is-sena l-oħra kien strumentali biex Bologna waslu Champions League wara 60 sena. le, alright, naqbel miegħek Antonello, però ma tħansaqsi mistoqsija. Jekk Zirkzee huwa dan tal-livell, għalfejn Bayern Munich neħħewh. Ma naħsibx li Bayern Munich huma ċwieċ jekk ħajkollhom striker li ħajkun striker prolifiku. Alright, ibijgħu b'xejn għax b'xejn. Lil Bologna naħseb għandhom idea ta' plejer x'kapaċi jasal. Jiġifieri Jista' jifhem li ma rridux ninsew li l-Bayern l-ewwel kellhom il-Lewandowski u issa għandhom il-Kane. Right. Imma ħanajdek pereżempju għandhom plejer Pavlovic minn għalija. Li da kien jilab mal-under 19s minn dejjem kien plejer promettenti immens u set jilab regolari. Ġifieri jekk plejer, jekk il-klabb jara potenzjal fil-plejer, iżommu hemm u Zirkzee għadu żgħir. Ġifieri jien 23 għandu. kemm? 23, 23. Għalhekk għadu żgħir, ġifieri għandu ħafna x'improvja. Però again, ġifieri ma naħsibx li Bayern Munich ta' tim professjonali u serju li hu ħajħalli talent jaħrablu hekk minn taħt idejh ibijgħu bil-peanuts. Alright? Li kieku veru da hemmnu fih issa kifet kien hemm stejjer fejn klabb m'hemmx fi plejer da mar ma' klabb ieħor sploda u kellu karriera tal-ġen, ġifieri dawn l-affarijiet iseħħu. Però, sorry, Bayern bid-deal, sorry, Bologna, United nefqu 42 miljun euro tinkludi l-add-ons. Issa, ma nafx kemm eżatt, però Bayern kellhom xi selon plus fuq ġifieri daw kull sejl li jsir fuq Zirkzee qed daħlu l-flus kif għamlu għansemmi United fuq Greenwood għandhom 50% ma kull sejl ma ovvjament ta' Greenwood dak kas għalih. Nele, ħafna klabs qed jagħmlu hekk il-Juventus, pereżempju l-plejers iż-żgħar kollha li neħħew għamlu percentaġġ on a future sale. Dik issa saret trend fil-futbol. Però again, ġifieri ma naħsibx li hija skuża li l-United m'għandhomx players fl-iskwadra, naħseb aktar hija jew hemm problema fil-backroom staff, jew m'hemmx sinerġija bejn il-players. Ġifieri xi ħaġa hemm ħażina żgur issa. Jien onestament, ġifieri kieku jiena kont flok il-coach tal-United, wara l-ħafna pressjoni u rumors ħajkeċċuni mhux ħajkeċċuni, jikon nabgħu nitlaq. Għalfejn, inti diġà qiegħed f'xi fell irdum. U taf, li ma l-ewwel fażi ħażina. U diġà kellu Roberto, u diġà kellu l-Tuchel ġifieri kienet ħarġet beraħ. Ġidaw kellu l-Tuchel qabel ma ġej uffiċjali li ħajkompletelha. Però Brady, ġifieri b'kull rispett lejk u lej supporters tal-United jekk jieħdu l-Tuchel ikun suwiċidju fenomenali. Għax jien dak il-coach għal-kemm rebaħ il-Champions League ma' Chelsea, jiena coach li jekk tara l-history tiegħu da, kull fejn mar kisser id-dressing room. Kullimkien kisser id-dressing room, ġifieri jagħmlu żball kbir il-United huma l-United jgħidu coach. Jiena lija pereżempju. Allegri. Le, x'Allegri, x'Allegri. Tgħidx Marietton il-lejla. Coach available. Jiena lija coach li missom għafsu fuq u b'saħħa United kien Da Zerbi. Da Zerbi kien ikun coach ideali, coach li kapaċi jaħdem maż-żgħażagħ, coach li jilgħab il-futbol, coach li m'għandux bżonn il-miljuni biex jibni tim għax jiżviluppa l-plejers li għandu, jien kont narah coach ideali għal Manchester United.
Jien ma nafx għalfejn United ma marrux għalih meta kien da inħal mill-kuntratt minn mal-Brighton biex imbagħad spiċċa jkowċa ġewwa Franza. Right, De Zerbi kien ikun ideali, issa again. Tieħu coach bħal De Zerbi, tgħidlu isma' għandek 3 snin, jiġri x'jiġri, aħna ħanibqgħu nissapportjawk. Toqgħodx tagħti każ ir-rumors li jkun hemm fil-medja, ibni tim mat-tielet sena, you have to challenge for the league. Full stop. Hekk tkun għax intek kull darba toqgħod tixxi balla players. U taqa' għażufjett, mela it-tim ħajiddemoralizza ruhom. X'ħajjiġri issa jerġa' jiġi s-sajf, jerġgħu jbigħu balla players, jerġgħu jixtru balla players, daqat ma ħajkun hemm konsistenza fid-dressing room, right? U jekk jibqa' l-coach li hemm, joqgħod iġib daw il-coaches daw il-players Olandiżi, jew players li kienu miegħu mal-Ajax, x'ħajjiġri? Ħajoħloq klikka li huma l-babies tal-coach u klikka li mhumiex. U t-tim qatt ma ħajkollu armonija ġo fih. Brady, ma nafx tiġiżid xi ħaġa qabel ma nitkellmu fuq item ieħor. Laqgħet il-musma. Naqbel ma li qal Roberto. Forsi fuq coach kont għandi l-suġġeriment forsi jista' forsi Roberto jien jaseb coach li joġobna ħafna li jissemma ma' xi tim Ingliż huwa Amorim dak tal-Sporting Lisbon. Naħseb jiena bħalissa naħseb għal United fis-sitwazzjoni x'ovvjament issa De Zerbi li qed ma' Marseille naħseb li jista' jgħin lil-United bil-players li hemm bħalissa. Brady, don't get me wrong. Però ħanitkellem anke mill-esperjenza tiegħi. Rajt issa jiena coachjaj ta' Malta second u third division jiġifieri laqqas tista' tikkumpara l-livell imma fil-preżent il-United għandhom bżonn coach li tiġà jaf il-futbol Ingliż. Jekk iġġib coach minn barra, ġabu Ten Hag. Ta' kien coach li ħafna qalu, coach ħafna, irnexxa mal-Ajax, wassalhom semi-final ta' Champions League, kważi final, ma x'għamel ma' United. Ġabu l-Mourinho. Ukoll m'għamlu xejn apparti l-Europa League. Right? Il-United għandhom bżonn xi ħadd number 1 li jaf il-kultura tal-klabb. Xi ħadd li jaf xi tfisser tkun Manchester United. Inutli ġib coach minn barra, ħajlek jekk iġibu coach minn barra x'ħajġri. Da ħajibda jien dak ma rridux, jien dak ma rridux, jien dak ma rridux, jien rrid il-dak. U ħajerġgħu jispiċċaw. Chock a block. Right. United għandhom bżonn xi ħadd. Jien ħanejdlek. Aħjar żammew il-Kerik meta għamluh interim coach kien beda aħjar żammew lilu għax dak jaf il-kultura tal-klabb, jaf in-nies ta' ġewwa, right, irrispettat. Right, u jien ngħidlek li jkun żammew lilu kien jaqtaw figura aħjar. Però jien semmejt il-De Zerbi, ovvjament De Zerbi Sorry ħanejdlek xi ħaġa meta taf li jiena nibqa' ngħid li l-aħjar żewġ logħbiet ta' Sancho mal-United Roberto kienu f'dawk it-tliet logħbiet li jagħmel Kerik interim. Ara xi darba fit-text YouTube il-highlights kontra Chelsea ġejna 1-1 ma' Kerik u konna rbaħna mal-Villarreal away to 0. Ara l-logħb li bedilha b'Sancho dik in-nar. Naħseb jiena kemm ta' ma Ten-Hag u taħt Solskjaer qabel keċċa, ma sibx li qatt ma replikati dak tip ta' performances. Ma ħanajdlek Brady, jien anke ta' Sancho, pereżempju, ġennata li plejer bħal Sancho ittieħed Chelsea. Qed issaħħaħ inti a direct opponent. Sancho jriduh l-Juventus. Ngħidlhom ħuduh inħallas l-paga jien. Basta ma jmurx ma' klabb u da ħajkun opponent tiegħi. Iġġennata. U da possibbli ma kinux kapaċi m'hemmx rikonċiljazzjoni bejniethom daw it-tnejn in-nies. Das kemm ikollhom problemi u issues il-coaches ma' players u jirranġaw.
Għax Sancho huwa plejer ta' livell. Taf ċans biex niftemu fil-Community Shield u mbagħad tfalla dak il-penalty. Ija, ma għax tfalli penalty, allura taċċattura. Le, fer imma jissu dikinar anka deret li naħseb jiena ġa qalbi qed naħseb jiena Sancho daqshekk rajni bil-flop tal-United. Dak kien my feeling ta' ġifieri. Nerġa' ngħid ta' ma jfissirx għax tfalli penalty jaqtalek rasek la. Don't get me wrong, ta' ma hija ġennata u għalfej għax inti għandek plejer li kapaċi jollilek il-livell tat-tim. U iktar timpika biex tgħaddi tiegħek biex turi that you are the boss. Ġennata ġifieri da jpoġġu bil-qiegħda ħalli jitajru bejniethom ġo kamra u jaqalaw il-mejtin il-xulxin imma mbagħad joħorġu minn hemm. It-tnej lesti li jaħdmu ma' xulxin. Ma jekk bil-pika ma tasal imkien. La fil-futbol, laqqas fil-ħajja ma tasal imkien. Sewwettejt. Fimtu da juri wkoll jiena. Xi anke tal-goalkeeper li baqa' jinsisti ma insomma għax nibqa' għandna sada li bqgħu ngħidu. Jien pereżempju kont inseb plejer ieħor li l-bieraħ kellu logħba orribbli u fil-ferma tiegħi huwa xhieda ta' problema kbira li għandkom intom Brady bħalissa fit-tim ta' United Casemiro li l-bieraħ kellu logħba tal-wax. Dik problema, mela inti diġà kellek il-problema s-sena l-oħra fil-midfield. Mela, x'ġara kien imsemmi li ħajneħħu lilu l-Casemiro imur is-Sawdi mhux u bas biċċaw neħħew il-Amrabat imma ovvjament Amrabat ma nidux iħallsu dak li talbu Fiorentina għax Amrabat kien self u neħħew il-Scott McTominay li kien li tela mill-Akkademja ta' Manchester United. U li għalija kien plejer validu ħafna. Allura spiċċajt fil-nofs b'Majnu Casemiro u Eriksen. Issa Eriksen kull rispett naħseb jiena his past his prime ġifieri. Casemiro l-istess issa kellu staġun li kien deludenti. Issa x'ġara kull ma ġab midfielder wieħed li l-bieraħ ma setax jilgħab qed nirreferi għal Ugarte u wet jitfgħu ħafna pressure naħseb fil-fema tiegħi fuq Kobbie Mainoo nerġa' ngħid huwa player promising ħafna anke fil-Euro right by name Antonello ġifieri anke mal-Ingliżi imma there again ma naħseb jiena biex titfa' il-pressure kollha tiegħek tal-midfield fuq tifel ta' 17-il sena u naħseb li l-bieraħ deret biċ-ċara id-dwell li kellu ma' Gravenberch, naħseb ma' Gravenberch għaw il-plejer ta' Liverpool naħseb li Mainoo ħareġ telli fil-bieraħ. Naħseb jiena United nerġa' ngħid jekk riedu ma kien alright kien hemm bżonn li jkun hemm dik iċ-ċaqliqa fil-midfield imma naħseb jiena barra Ugarte naħseb li kellhom jixtru plejer ieħor. Rabiot li għadu Ifimni naħseb il-stage, ma nafx fuq il-karattru ta' Rabiot, ma tantx ma naħseb li fil-verità kif qegħdin bħalissa United naħseb li għandhom bżonn Rabiot. U ovvjament dan hija transfer għax ma nafx jiena dak tara elhom ġuriet għandek l-istaġunu twil u l-bieraħ infatti spiċċa biex jaqla l-Casemiro biex juri ċerta awtorità ovvjament Casemiro ma kienx tajjeb il-bieraħ. X'ġara ma kellux fejdur Ten Hag spiċċa daħħal plejer li qatt ma kien labda mal-United. Ġifieri jiena nerġa' ngħid u kif diġà semma Roberto jiena bħall-Akkademja segwi u sfortunatament apparti Kobbie Mainoo u Garnacho li diġà daħlu fil-first team ma tantx nara li hemm players li jistgħu jidħlu u jagħmlu differenza fit-tim tal-United bħalissa. Jiena bħal dato bi Collier ġifieri nemmen ġieri segwejtu u naħseb jiena ma narax orajt mhux qed iġġudaka fuq logħba waħda imma naħseb li mhix faċli għalih li eżed tidħol u mbagħad il-bieraħ waqt logħba ġifieri kontra Liverpool u naraw fil-logħbiet li ġejjin anke fil-pre-season ma jidhirx dak il-plejer li jista' jkun titolari ma' United ħajdu hekk. Min-naħa l-oħra ukoll biex
Intni għabela, l-għonet għallek kem titkellem bis-sens Roberto. Dan huwa partitarju ta' Liverpool fej qed jgħidilna forsi ngħidu naqra xar ukoll fuq it-tim tiegħu. Nitkellmu fuq il-protagonisti tal-bieraħ, Luis Diaz u Mohamed Salah li taw lezzjoni oħra lil Ten Hag fil-ferma tiegħi. Jena, ifimni, fuq Liverpool jena għandi ċertu simpatija ma' Liverpool fl-Ingilterra, propjament minix supporter, imma kelli simpatija mal-Wolves u għandi simpatija wkoll mal-Liverpool, ovvjament nara forsi li tiġbidni lejhom il-Liverpool hija l-passjoni li għandhom is-supporters. Però naħseb bħalma qasem ma' Brady dal-manager il-ġdid irnexxielu iżomm il-konsistenza ta' dak li bena Klopp fl-istaġun ta' qabel. Ġifi ma ġiexu u għet jgħid isma' jiena l-bossa u ħanamel ir-rejt, ħanibda kollox, dak li għamiltu ma' Klopp skrepjawh, jien niftakar u nistieden daw kollha li jħobbu l-futbol Ingliż. X'kien ġralu Brian Clough meta mar mal-Leeds. Għal min forsi ma jafx l-istorja, Leeds kellhom il-Don Revie li da kien jirbaħ kollox, kien iddomina l-futbol Ingliż, dan ħater coach tan-nazzjonal u Leeds marru għal Brian Clough li kien kritiku apertament kontra Leeds. U l-ewwel training session lill-plejers għallhom isma' il-medalji li rbaħtu skrepjawhom kollha rmuhom għax irbaħtuhom bil-frottimenti. Ma rridx nisma' aktar fuq Don Revie, issa u jien ħanilagħbu kif ngħid jien. U kull ma dam hemmhekk xi 40 ġurnata. Jiġifieri il-plejers daru kontrih. Allura tur l-intelligenza tal-coach li kompla għamel kontinwazzjoni ma' dak li bena Klopp fis-snin ta' qabel. Ovvjament Salah, Diaz, Jota. Hemm Jota, din ġobla ħafna Jota. Ifimni, meta tara l-Liverpool li kollok plejer bħal Darwin Nunes. Bil-qiegħda. Chiesa wkoll. Imma Chiesa, ħanejlek Chiesa, b'kull rispett ġifieri da. Chiesa ħajkun bencher. Chiesa bench warmer. Right. Number 1, Chiesa injury prone galore. 1. 2. Issa l-logħba Ingliża differenti mill-logħba Taljana. Right. Chiesa ħaduh il-Liverpool għax kien prezz baxx, għax kien l-aħħar sena kuntratt, u ovvjament huwa replacement tajjeb għal Salah, għal Diaz, għal Gakpo, etc. Right? Però tara l-Liverpool Gakpo bil-qiegħda, Nunes bil-qiegħda, Chiesa barra mweġġa. Ġifieri għandhom depth fl-attakk. Forsi m'għandhomx dak l-striker bħal Harry Kane li jisma' 20-25 gol kull staġun, però kapaċi jiskurjaw bi players differenti. U din tolli l-livell u toħloq iktar imprevedibilità. Għalfej, għax tim m'għandux għalfej jimmarka l-striker biss, iridu jimmarkaw l-attakkanti kollha. Right, u dik turi anka teamwork li għandhom il-Liverpool il-bieraħ waħda mill-affarijiet li ovvjament impressjonati hija t-teamwork li għandhom il-Liverpool. U anka l-automation li hemm bejn il-players li kulħadd jaf il-pożizzjonijiet tiegħu, il-movimenti li ħajsiru, eċetera, eċetera. U dik tagħmel tim aħjar mit-timijiet l-oħra. Forsi on paper il-Liverpool m'għandhomx dawk l-ismijiet bħal m'għandhom is-City jew bħal m'għandhom l-Arsenal issa bil-players li ħadu, anke l-United li għandhom l-ismijiet, però għandhom it-teamwork. U dik hija fattur li rebbaħ klabb minn fuq ieħor. Bejdi, għandek xi ma nafx għandek xi kumment oħra. Jiena ħanejdu hekk naħseb jien kieku l-bieraħ kien hemm Klopp flok slot. Nemmen li b'dawk il-11 kien jinżel jiena daw il-11 li kienu li kellhom il-bieraħ il-Liverpool kienu l-aqwa 11 li għandhom ġifieri. Però tista' tittara għax di waħda mill kif taqbad tgħid mill-weaknesses li kien hemm meta kien hemm Klopp għax Liverpool forsi kienu ifalli ċertu lobiet meta kienu jkollhom ċertu injuries bħal ta' Van Dijk, injuries nofs il-ground.
ma kienx fuq qoddim all-right they are covered, però pereżempju is-City waħda mill-fatturi għal xiex jirreputaw li issa għalhekk mhux ħadd ngħid għax forsi ambitious li mill-pitch, imma bħala skwadra dejjem nara li għandhom għal kull position hemm plejer li kaverja li għandu l-istess livell. Anke ġew jkun kek jilagħbu għansem minn De Bruyne mingħajr De Bruyne jew bla Haaland, tafu li hemm plejer li ħajidħol li hu tajjeb daqshom. Issa Liverpool dik kienet waħda mill-issues li tal-aħħar forsi għalhekk forsi taħt Klopp setgħu rebħu iktar tazzi li meta jkollu injury Van Dijk ibgħatu. Issa l-bieraħ insertaw li l-aħjar 11 fil-fema tiegħi li għandhom Liverpool f'kull pożizzjoni, ġifieri naħseb li kienu hemm naħseb ikun bieraħ kien hemm Klopp coach nemmen li kien jibda dawk l-istess 11 li beda l-bieraħ Slot. Fil-fatt jiena qed ninnota ma nafx hekk taqblux miegħi illi taħt Slot qed naraw Liverpool offensiva minn rajna taħt Klopp. U barra minn dak ukoll minn dak il-metodu ma qalawx gowl, minkejja dinna forsi l-tattika ultra offensiva. Temnu jistgħu jisfidaw Antonello, però dik kienet ġrat meta kienu ġraw bil-lig, dak iż-żmien kien jilgħab Matip flok Konate jgħidilli, imma l-istess kienu meta kienu ġabu l-Alisson għax niftaħu l-ewwel season ta' Salah kienu jaqraw il-gows, kienu jiskurjaw ħafna ma jaqraw il-gows, imma l-istess meta kienu meta ħanitkellem sakemm waqaf il-kampjonat ħabba l-Covid. Jekk tara r-riżultati tagħhom kienu jiskurjaw Antonello, ma kinux jaqraw staqsex dejjem kienu tajbin, kienu ġifieri they were the best team ta' ġifieri f'dak is-season, ma kienx l-injuries ukoll daw dejjem kienu jilagħbu dejjem bl-istess serba fuq wara, ġifieri jekk tara l-formations u jekk daw ħajibqgħu naħseb li jilagħbu bl-erba' ta' wara li lagħbu dan it-tliet logħbiet, naħseb li jiena li ħatkun naħseb jekk mhux one of the best difiża li hemm fil-kampjonat Ingliż. Naqbel perfettament miegħek, ovvjament il-kampjonat għadu twil u rridu naraw se jiġri. Mela, Roberto, forsi hemm kumment konklusiv fuq din l-logħba jekk jogħġbok? Bħala kumment konklusiv ħanibda mill-Liverpool. Naħseb għal-Liverpool ovvjament huwa konferma tal-potenzjal li għandhom fl-skwadra u naħseb li jekk iżommu dil-forma u ovvjament ikunu konsistenti, ikunu wieħed mit-timijiet mill-ewwel 3 timijiet fil-klassifika. Min-naħa l-oħra ovvjament il-United enigma. Ġifieri ħadd ma jaf sa fejn jistgħu jaslu, ħadd ma jaf x'ħajamlu u naħseb hemm bżonn they regroup players, staff, dirigenza, supporters u dal-klabb li ovvjament tilef l-ikona tiegħu u tilef is-suċċess xi darba jerġa' jirnexxielu jasal biex jirbaħ il-kampjonat u ovvjament itemm in-nixfa li ilu kemm ilu li spiċċa Alex Ferguson. Mela, Brady, l-aħħar kumment tiegħek? Tkun diffiċli biex nlaħqu ma' City, ma' Arsenal, kif ukoll ma' Liverpool, dejal fil-verità huma livell superjuri fuq United, ġifieri għandna nittama li forsi bħala parti ta' United tkun realistiku forsi l-ikbar tama hija li niġu raba' post. Rajt għadu kmieni kull maddew 3 logħbiet imma tidher biċ-ċar li daw komplew fejn ħallew l-istaġun li għadda daw il-3 timijiet. Ħaġa oħra li ttama wkoll li jerġa' jidħol Luke Shaw fit-tim dejjem insemmuh meta niltaqgħu Antonello jidħol Luke Shaw u fl-aħħar forsi ma jweġġax u forsi bis-saħħa ta' Luke Shaw u daqsxejn mir-raqta wkoll Marcus Rashford għax ħaġa li se ngħid meta fl-ewwel sena ta' Ten Hag
Rashford kien skurja overall fil-lob kollu ġifieri qed ninkludi t-tazzi Rashford kien skurja 30 gowl u naħseb li apparti l-motivazzjoni tiegħu kienet naħseb li f'dak is-season Luke Shaw tista' tgħid kważi kien available f'kull partita. Nittama ovvjament li l-akkwisti li xrajna bħal Ugarte sa jidħol jkun hemm combination tajba ma' Majnu, kif ukoll fl-attakk għalkemm jiena dejjem nixtieq li jkollna attakkant ta' ċertu esperjenza u ta' ċertu saħħa forsi issa jerġa' jidħol Rasmus Højlund u ma nafx forsi taqa' daqsxejn manna mis-sema u jiskur jektar mis-season li għadda. Għax kif qed ngħidu, all right, kif għal-komplima li qal Roberto, jixxu l-place imma nerġa' ngħid ġifieri tibqa' tixxi u xorta għandek il-weaknesses fit-tim apparti li m'hemmx naħseb jidher li m'hemmx sinerġija fid-dressing room ukoll. Imma jiena naħseb dawk li nixtieq issa ovvjament wara dil-waqfa biex forsi għalmenu United insalvaw xi ħaġa minn dan il-bidu diżastruż. Mela, grazzi Brady, grazzi Roberto tal-interventi tagħkom il-lejla, grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Michael's Butcher tal-Hamrun u The Barber Room. Passotu nħeditkom tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri illa lix indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tella kontenut ta' level. Infakrukom ukoll li dan il-programm madwar sija oħra jkun disponibbli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna, għaldaqstant tinsewx tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu minn ġimgħa l-ġimgħa tista' tgħid. Il-ġimgħa d-dieħla b'dotta risposta ser ikollna żewġ programmi u mhux wieħed. Ir-raġuni hija li nhar it-tnejn sejrin nitkellmu fiktar dettal fuq l-aħħar ftit tlielaq li kellna mill-kamp tal-Formula wieħed filwaqt li nhar il-ħamis 12 ta' Settembru ser nkunu qegħdin nibdew niddiskutu wkoll id-diviżjonijiet minuri tal-futbol lokali, il-kampjonat BOV Challenge u il-kampjonat nazzjonali amatorjali wieħed fejn jkunu ħajbdew fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara għaddaqsment ukoll spazju lill-kampjonati minuri lokali u lit-timijiet iż-żgħar biex ukoll huma jkunu jistgħu jgħidu tagħhom appuntu fuq il-Kamra Sportiva. Mill-bqija għalissa m'għandna xejn nżidu. Grazzi lilkom li segwejtuna llejla. Antonello Bellet jkom il-kumplament tas-serata tajba u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Katalan, Michael's Butcher tal-Hamrun u The Barber Room.